Salvo Dalli li qed jiġi akkużat li qatel lill-ibnu Antoine Dalli ta' 37 sena kien jaf x'inhu jagħmel meta spara lill-ibnu u jista' jgħaddi ġuri. Xeddan il-psikjatra George De Bono li tqabbad bil-qorti sabiex jeżamina is-saħħa mentali ta' Salvo Dalli, magħruf bħala id-Dangerman. Il-psikjatra xiet li minn dak li qallu l-missier jista' jasal għal konklużjoni li kien f'sensieħ fil-ħin li wettaq ir-reat. Il-psikjatra qal li Salvo Dalli kienet jirċievi trattament għad-depressjoni u l-ansjetà, probabbilment minħabba d-diffikultajiet li kellu fir-relazzjoni ma' ibnu. Daniel Zammit ta' 36 sena minn San Juan ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat li sara air conditioners. Huwa ġie akkużat b'serq li l-valur tiegħu jammonta aktar minn €2,300. Għall-akkużat deru l-avukati Andy Ellul u Ryan Ellul.